Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jitkellem għall-ewwel darba dwar xi tifisser meta wara l-vot fuq il-mozzjoni dwar Richard Kakija Caruana kien qal li kulħadd irid iġor il-konsegwenzi ta' emilu. Jiena qatt mill-bidunet min jieħu ċertu deċiżjoni irid imbagħad jerfa' l-konsegwenzi. Dawn huma l-konsegwenzi ta' dak li seħħ. Mistoqsijek wara l-kundanna tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Policino Orlando Muljetto De Bono u mhix se jitkeċċew mill-Partit Nazzjonalista, Lorenz Gonzi wieġeb hekk. Hija xi ħaġa interna tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Nazzjonalista jieħu d-deċiżjonijiet skont l-iżvilupp li jseħħu. Din hija t-tieni darba fl-aħħar ftit jiem li Lorenz Gonzi ħarab milli jwieġeb b'mod ċar x'se jkun il-futur ta' Policino Orlando Muljetto De Bono fil-Partit Nazzjonalista. Dakinhar tal-vot dwar il-mozzjoni ta' sfiduċja f'Richard Kakija Caruana, il-Prim Ministru kien iddikjara ruħu sorpriż bir-riżultat għaliex qal li kienet jemmen illi kellu l-appoġġ tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kollu. Fuq naħa l-oħra iżda Jeffrey Policino Orlando kien qal illi kien hemm 10 deputati nazzjonalisti oħra li bħalu xtaqgħu jivvotaw favur il-mozzjoni.